Mhux l-ewwel darba li nisimgħu il-kelma grazzja jew li ngħidu il-kelma grazzja. Mhix qed ngħid meta jiena jkolli grazzja lejn xi ħadd jew meta ngħidu ħanitlob il-mulej jaqla li grazzja. Sewwa nagħmlu l-mulej nitolbu xi ħaġa speċjali li għandna bżonn. Imma meta ngħidu l-kelma grazzja, x'qegħdin infissru ta' bilħaq? Qegħdin ngħidu li Alla isawwa fuqna l-imħabba tiegħu. Isawwa fuqna il-qawwa tiegħu. Isawwa fuqna dak kollu li għandna bżonn biex aħna ngħixu ta' bnedmin fuq din l-art u ngħixu ta' bnedmin insara. Mela l-grazzja tal-Alla li aħna ma narawix, Alla isawwapa fuq il-bnedmin kollha. Kemm jgħidha tajjeb din San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani, kapitlu 5 vers 5, Alla sawwab fuqna b'abbundanza l-imħabba u l-grazzja tiegħu. Aħna għandna bżonn din il-grazzja. Il-grazzja hija mogħtija lilna b'xejn mingħand Alla. Anke il-kelma grazzja hija kelma li ġejja mill-Latin mill-kelma gratis. Il-kelma gratis jiġifieri b'xejn. Alla isawwab l-imħabba tiegħu l-għajnuna tiegħu lilna l-bnedmin kollha u jsawwabha fuqna b'xejn. Issa jagħti il-grazzja tiegħu u l-għajnuna tiegħu lil kulħadd, lil bnedmin tad-dinja kollha, anki lil min mhuwiex Nisrani, biex jgħix ħajja tajba, biex jgħix ħajja onesta, biex jaqdi dmiru. Imma għalina l-insara il-mezz ordinarju, il-mod ordinarju ta' kuljum kif nirċievu l-grazzja ta' Alla hija permezz tas-sagramenti. Però Alla mhuwiex marbut bis-sagramenti biss biex isawwab fuqna il-grazzja u l-għajnuna tiegħu. Alla jinqeda b'ħafna modi. Tista' inti tiltaqa' ma' persuna li tgħidlek kelma ta' ġid, jew inti tirċievi azzjoni pożittiva mingħand xi ħadd li ta' kasek, xi ħadd li semek. Hemmhekk Alla wkoll ikun qed iwassal il-grazzja tiegħu permezz ta' persuna oħra u l-istess tista' tagħmel int. Inti tista' tkun strument ta' grazzja mingħand Alla għax Alla huwa l-għajn ta' kull grazzja, l-għajn ta' kull qudusija u inti tkun strument biex dik il-grazzja dik l-għajnuna tasal għal bnedmin oħra. Mela l-grazzja hija għajnuna speċjali li Alla jagħti lilna l-bnedmin biex aħna ngħixu ħajjitna fuq din l-art, naqdu lil xulxin u għal min huwa Nisrani il-grazzja li hija rigal mingħand il-mulej biex int tgħix ta' dixxiplu tal-mulej. Inti taqdi dmirek bl-aħjar mod imma issa bħala Nisrani, bħala wieħed minn dawk li huma qrib tal-mulej, aħna ħbieb ta' Kristu l-xoxt u allura aħna nkunu allura strumenti fidejh biex l-imħabba tiegħu tasal għand bnedmin oħra. Ma ejjew ma ninsewx li l-għajn ta' kull qudusija, l-għajn ta' kull grazzja huwa Alla u l-grazzja x'tagħmel? Il-grazzja tqaddisna. Hija grazzja li lilna ta' minna bnedmin iktar qrib ta' Ġesu u allura il-grazzja lilna titrasformana jum wara l-ieħor biex nikbru fil-qdusija sakemm naslu biex ingawdu lil Alla għal dejjem fil-ġenna.